Madwar nofs il-bejja tal-Monti fil-Belt Valletta għażlu li ma jibqgħux fin-negozju u aċċettaw is-somma ta' 80,000 euro offruta mill-Gvern. Il-Gvern irnexxielu jikseb dan il-kompromess wara xhur ta' taħdidiet u bekk se jkun qed jalloka baġit ta' 3 miljun euro. Dan biex anki jirrikonoxxi s-sem tal-bejja tal-Monti li għamlu snin jaħdmu f'dan il-qasam. Ikkonferma dan il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha spjega li dan il-qbil se jwassal għat-tmiem tal-inċertezza li ilhom jesperjenzaw il-bejja tal-Monti. Bil li permezz tiegħu se jkun qed iwassal għal bilanċ bejn l-interessi tal-komunità kummerċjali u l-bejja tal-Monti. Issa il-bejja tal-Monti mistennija jkunu relokati fuq parti waħda ta' triq l-ordinanza fil-Belt Valletta. Rilokazzjoni li se tkun qed tiġġib magħha livelli ogħla fil-bankarelli tal-Monti kif ukoll fil-prodotti offruti u kull bejjieħ se jkun mitlub li jkollu l-armar tiegħu konformi mar-regolament u l-parametri stabbiliti. Gvernijiet nazzjonalisti kienu naqsu li jsolvu din il-kwistjoni u ppruvaw jieħdu vantaġġ politiku meta qalu li ma jaqblux li l-bejja jiġu relokati f'din it-triq l-ordinanza. Dan għalkemm qabel l-elezzjoni wedduhom bil-miktub li kienu se jmorru f'din it-triq.